Yuli Ċekalarov ta' 55 sena mill-Bulgarija nagħta sentenza sospiża u multa ta' 15,000 euro wara l-insab ħati ta' frodi. Huwa ġie mixli li fl-2018 uża apparat li jaċċessa informazzjoni minn computers biex jifroda persuni oħra. Fil-qorti insema kif dan l-apparat twaħħal ma' ATM li tinsab f'Paċeville. Il-Bulgaru kien wieġeb mhux ħati għal dawn l-akkużi iżda fi frar biddel l-ammissjoni tiegħu. Il-Maġistrat Nadine Lias qalet li din il-bidla fl-ammissjoni se sservi favur l-imputat. Il-prosekuzzjoni ma insistitx fuq sentenza ta' proġenerija effettiva iżda appellat għal multa li tirrifletti s-serjetà tar-reat. Tony Anuforo ta' 34 sena minn Niġerja nħeles minn l-arrest għabbażi ta' depożitu ta' 10,000 euro garanzija personali tal-istess ammont brabta ma' każ tal-legat frodi fuq anzjana. Fil-qorti nstema kif l-akkużat allegatament kien parti minn grupp li jagħmel profili fals fuq il-medja soċjali ta' soldat Amerikan fl-Afganistan. Beda jitkellem ma' Maltija u staqsija diversi somma miżgħar ta' flus. Kollox intalbu 58,000 euro. Il-5 irġiel Maltija l-oħra involuti fit tħaddim tal-profil fals kollha baqgħu jinżammu arrestati. Il-qorti nnotat li Anuforo kien impjegat, kellu familja f'Malta u ilu jgħix f'pajjiżna għal żmien twil u bekk m'hemmx riskju li dan jaħrab mill-pajjiż. Il-prosekuzzjoni ma wriet l-ebda evidenza konkreta li l-imputat jikkuntatti għax-xhieda fil-każ u għalhekk inħeles mill-arrest. Jeremy Borsch ta' 19 sena minħal qormi baqa' jinżamm arrestat wara li ċaħat li saraq mill-pastizzerija li fija kien jaħdemu. L-allegat każ seħħ fit-30 ta' Marzu li għadda. Jidher li dakinhar tar-rejat kif waslet il-pulizija fuq il-post impjegat li dak il-ħin kien fil-ħanut spjega li l-allegat ħallil daħal b'turnavit fidu u qallu biex jagħtih il-flus kollha. Intqal ukoll kif waqt dan kollu Borsch ma kellux wiċċu motti u bekk intaraf mal-ewwel. Borsch ġie arrestat f'appartament f'Taslima brabta ma' investigazzjonijiet oħra wkoll. Id-difiża ma talbitx għal ħelsien mill-arrest.